Kontijiet tal-mobile żmola smewiet, konnessjoni tal-internet batuta. Dawn se jsiru storja tal-passat. Kważi sentejn wara li l-Kummissjoni Ewropea resqet il-proposti tagħha l suq waħdini fejn tidħol it-telekomunikazzjoni intlaħaq ftehim mal-Parlament u l-Kunsill Ewropew. Il-Gvern Malti minn dejjem kien minn ta' quddiem li mbotta lejn qbil pożizzjoni favur li jtemmu it-tariffi ta' roaming. Se jintemmu tariffi roaming minn Ġunju tal-2017. Jiġifieri daqshekk tariffi ola biex wieħed juża l-mobile meta ma jkunx f'pajjiżu. It-tariffi se jkunu l-istess daqs li kieku wieħed qed juża l-mobile b'mod normali. Se jidħlu fis-seħħ ukoll regoli li jaraw li kull ċittadin Ewropew jaċċessa l-internet mingħajr diskriminazzjoni. Dan ifisser daqshekk konnettività inferjuri meta wieħed ma jkunx f'pajjiżu. Ifisser ukoll daqshekk diskriminazzjoni bejn kumpaniji li għadhom jibdew u dawk ferm akbar. Ebda servizz bażiku tal-internet mhux se jkun qed jopera aktar bil-mod sempliċement għaliex kumpaniji kbar jifilħu jħallsu tariffi addizzjonali lil min jipprovdi l-internet. Dan fil-waqt li min jipprovdi l-internet jibqa' liberu li jipprovdi servizzi speċjalizzati. Mill-2007 sal-lum il-ġurnata, il-prezz ta' telefonati, SMS u skambju ta' data naqas b'medja ta' 80%. L-iskambju ta' data saħansitra naqas b'91%. Sabiex it-tariffi jkunu l-istess, irrelevanti mill-pajjiż se jidħlu fis-seħħ ċertu kundizzjonijiet tekniċi li l-Unjoni Ewropea se tkun qed taħdem dwarhom fix-xhur u snin li ġejjin. Minn April li ġej it-tariffi ta' roaming se jerġgħu jorħsu minn kif nafuhom illum. Operaturi se jkunu jistgħu jżommu 5 ċenteżmi biss fuq tariffi normali, 2 ċenteżmi biss fuq ir-rati normali tal-SMS u 5 ċenteżmi biss kull megabyte fuq data. Dawn ir-rati huma madwar 75% orħos minn dak li huwa offrut illum. Wara li ntlaħaq ftehim politiku, imiss li dokument ikun approvat formalment mill-Parlament Ewropew u mill-Kunsill Ewropew. Imbagħad ikun tradott fil-lingwi kollha Ewropej u finalment jidħol fis-seħħ.